Se tirritorna r-raba' edizzjoni tal-Fireworks and Gastronomy Festival fil-Munxar nhar il-25 ta' April li ġej mis-7:30 ta' filgħaxija il-qudiem. Il-festival jinkludi spettaklu ta' mużika live minn gruppi rinomati li se joffru esperjenza unika ta' mużika sinkronizzata mal-lob tan-nar tal-ajru. Spettaklu li jaqqat l-arti piroteknika mal-mużika f'armonija spettakolari. Il-banet stabbiliti u l-kmamar tan-nar lokali se jkomplu juru t-talent tagħhom f'din l-arti tradizzjonali li daqqat il-passat mal-preżent. Il-gastronomija se tkun ukoll fiċ-ċentru tal-festival b'ikel tradizzjonali Malti ippreparat minn chefs lokali. Il-Ministru għal-Għawdex, Clint Camilleri, ħeġġeġ sabiex il-poplu jattendja dan il-festival fis-sena dedikata għall-kultura ġewwa Għawdex. Aktar minn hekk ukoll huwa festival li jkompli isaħħaħ l-aspett kulturali ġewwa l-Gżira anke f'din is-sena propju iddedikata għall-kultura propju r-reġjun ta' Għawdex. Għal daqstant inħeġġeġ il kulħadd bħalma m'għandix dubbi ser jiġri sabiex jattendu u flimkien ukoll nkunu nistgħu nieħdu pjaċir b'dak kollu propju li għamilna xi. Dwar dan ikkummentat ukoll is-Segretarju Parlamentari Alison Zarafaċivelli. Bil-ħidma tal-Kunsill Lokali u anka permezz ta' skema għall-attivitajiet kulturali annwali maħruġa mid-Dipartiment tal-Gvern Lokali sabiex ikompli jsostni l-kunsilli lokali u jgħinhom iwasslu minn ġenerazzjoni għall-oħra is-sabiħ li għandna fil-lokalitajiet tagħna imma fuq kollox il-kultura fil-lokalitajiet tagħna.